Id-dokument ta' qabel il-Baġit ikompli jixpruna l-quddiem ir-riformi li pajjiżna għandu bżonn sabiex jassigura tkabbir ekonomiku sostenibli u aktar ħolqien ta' xogħol. Għal dan id-Deputat Laburista Charles Mangion. Jenfasizza disciplina fiskali importanti ħafna li l-finanzi tagħna jibqgħu fis-sod u nibqgħu nimmiraw mhux biss li naqsu id-deficit imma wkoll li nibdew issa nindirizzaw id-dejn kbir li kien wirt tal-Gvern Nazzjonalista ħalli dan jibda jitnaqqas bil-mod il-mod. Lan li titnaqqas id-dipendenza mit-tessut soċjali hija riforma kemm ekonomikament kif ukoll soċjalment valida ħafna. Jindirizza kemm l-aspett fiskali u finanzjarju, ma jindirizza wkoll l-aspett soċjali u ekonomiku. Jindirizza kif ħannaqsu iktar il-burokrazija u kif ukoll noħolqu l-inċentivi ħalli tikber l-attività ekonomika flimkien ma' dawk li diġà saru fosthom it-tnaqqis fuq il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Mangion qal li dan il-proċess jgħin sabiex il-Gvern ikun jista' juża r-riżorsi finanzjarji tiegħu b'mod aktar effiċjenti. Fl-aħħar mhux l-inqas dan il-proċess għandu l-mira li jsaħħaħ ir-riżors uman.